Matul il-lejl xi persuna jew persuni neħħew ix-xematu l-fjuri li kienu jfakru l-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja mal-monument tal-assedju l-kbir. Ritratti li deru fuq Facebook urew il-monument tal-assedju l-kbir nieqes mir-ritratti ta' Caruana Galizja, il-fjuri u x-xemat li kienu jfakru l-ġurnalista li nqatlet iktar minn 4 xhur ilu u sejħa biex issir ġustizzja u jinqabdu dawk responsabbli. Imma mażbih il-jum lanqas kienu għadhom daqqu d-disgħu nofs ta' filgħodu li l-monument ma reġax beda jara fjuri u xemat ġodda, kif ukoll ir-ritratt tal-ġurnalista li nqatlet kisa ħubieret f'Ottubru li għadda. Dan hekk kif in-nies mill-ewwel reġgħu bdew imorru jpoġġu l-fjuri bħala tifkira l-ġurnalista Caruana Galizja, fosthom il-familja tal-istess ġurnalista. Kien hemm diversi tentattivi f'dawn l-aħħar ġimgħat biex dan il-mafkar spontanju jitneħħa, saħansitra b'mozzjoni mresqa minn kunsillier Laburista fil-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Wara kien hemm ukoll minn poġġa ritratti ta' vittmi oħra ta' delitti politiċi, Karin Grek u Raymond Caruana. Issa jidher li xi persuna jew persuni jinqdew bis-satra tal-lejl biex neħħew kull tifkira, attentat illi falla hekk kif in-nies reġgħu bdew iqiegħdu l-fjuri u x-xemat.